L-industrija kreattiva hija priorità għal dan il-Gvern. Permess tas-Segretarjat tal-Kultura se tingħata priorità biex il-kultura u l-arti tiġġenera iktar finanzi. Dan se jsir permess ta' għajnuna lil laqdiet mhux governattivi li jaħdmu fis-settur kulturali fejn il-postijiet li jaqgħu taħt idejhom se jinżammu kif ukoll jiżdiedu. Jiena ħafna favur l-NGOs, ħan nagħmel l-almu tiegħu kollu biex ntuhom aktar spazju, ntuhom aktar proprjetajiet u siti biex ikunu jistgħu jamministraw. Nista' ngħid li fil-ġimgħat li ġejjin jien u ħabib tiegħi Michael Farrugia li huwa responsabbli mill-Lands sa nħabbru illi l-kurasiji li kellhom ċertu NGOs bħal din l-Art Helwa eċetera se nerġgħu nġeddulhom il-kurasiji u anke ħanżidulhom. José Herrera tkellem dwar il-Belt Valletta u qal li din hija waħda mill-ftit bliet kapitali fid-dinja li protetta mill-UNESCO. Bħalissa titħejja rapport li se jiġi ppreżentat lill-UNESCO biex il-belt tibqa' protetta bħala patrimonju dinji. Jiena għandi ambizzjoni wkoll illi nillonċja aktar siti fil-UNESCO. Per eżempju, hemm ġiġa lista ta' xi 12 is-sit illi qed nistudjaw naraw li ma huma l-aħjar u ħan nippreżentaw ukoll xi ħaġa mhux tanġibbli. Tajli mhux tanġibbli iva, l-UNESCO tista' tippreżenta ħaġa mhix tanġibbli. U ħana sa nipprovaw 99% tkun il-lingwa Maltija li se tkun ukoll dikjarata tingħata protezzjoni mill-UNESCO. José Herrera ħabbar ukoll li se ssir riforma fuq ir-reġjuni biex ikunu jistgħu jiffukaw aktar fuq skemi ta' proġetti kulturali permezz ta' fondi tal-Unjoni Ewropea u mhux biss jiffukaw fuq infurzar. Dan sabiex ikunu aktar innovattivi u jiġġeneraw iktar flus.